Skopri l-fojjaħ ġodda ta' Self Small and Mighty. Self Small and Mighty, prodott ekonomiklu jneħħi 99 teba. Temp fuq il-Gżajjer Maltin illum kien bħal bidt tax-xita matul il-lejl li sar ftit imsaħab. L-ogħla temperatura 16 grad Celsius, xita fl-aħħar 24 siegħa 6.5 mm, xita mill-ewwel ta' Settembru l-hawn 210.9 mm. Nagħtu ħarsa li kif mistenni jkun għadha t-temp u fl-erba' tim ta' wara. It-temp mistenni jkun ftit imsaħab li jsir pjuttost imsaħab. Rih mill-Majjistral Forza 2 li jdur lejn ix-xlokk Forza 5. L-ogħla temperatura għadha 17 grad Celsius, l-inqas temperatura 10 gradi Celsius, temperatura tal-baħar 18 grad Celsius, indiċi UV 2. It-2, ħalbiet iżolati tax-xita li jistgħu jkunu bir-rad. It-3, ħalbiet iżolati tax-xita. L-4, ħalbiet tax-xita. Il-5, ftit imsaħħab. Dak kien rapport dettaljat tat-temp li qed jinġib lilkom mis-sit elettroniku maltaweather.com. Skopri l-fojjaħ ġodda ta' Self Small and Mighty. Self Small and Mighty, prodott ekonomiklu jneħħi 99 teba'.